Fil-ġnien Romeo Romano f'Santa Venera is-Sibt mill-10 ta' filgħodu sal-4 ta' wara nofsinhar se tkun qed tittella attività ta' divertiment tal-familja kollha b'diversi logħob li jolqtu l-itfal, realtà virtwali, crafts, face painting u puppet show bis-sem ta' Maggie il-maskot u sħaba bit-tema ta' Saving Our Blue. Se jkun hemm ukoll bankarelli b'informazzjoni utli li inkludi entitajiet fih dan il-Ministeru għall-Ambjent, l-Enerġija u r-Riġenerazzjoni tal-Port il-Kbir. Maria Vella li hija manager fih dan il-Ministeru tal-Ambjent stqarret ma' One News dak li wieħed jistennada. Mela għadha ħajkun hawn attività għall-familja kollha, ħajkun hawn logħba tfal, kant u mużika, ħajkun hawn l-ikel u x-xorb, ħajkun hawn puppet show, tough trace u anke face painting. ħajkun hawn ukoll ir-realtà virtwali fejn din ħatkun bxejn għall-pubbliku. Ħajkun hawn ukoll puppet show imtella minn Dan u San li ħajkunu wkoll preżentaturi ta' din il-ġurnata. Ħajkun hawn ukoll Maggie li hija il-moskot tal-kampanja Saving Our Blue. U kif ukoll ħajkun hawn stands bl-entitajiet fih dan il-Ministeru fosthom Project Green, Era, Ambjent Malta, kif ukoll il-Waysurf. Joe Mike, Lajdin, Ajku Kaja, Emma Farrugia u Fonzu l-Fenek se jkunu attrazzjoni u se jkunu qed joffru divertiment lil dawk preżenti. Din l-attività tagħmel parti minn kullana ta' attivitajiet oħrajn organizzati mill-Ministeri u entitajiet governattivi li se jkunu qed jittellaw matul April kull tmiem il-ġimgħa.